B'investiment ta' 4 miljun euro tlessit l-estensjoni taċ-Ċentru tad-Distribuzzjoni ta' St. Andrews f'Pembroke. Il-proġett jinkludi l-installazzjoni ta' transformer ġdid ta' 30 MVA, l-estensjoni ta' switchgear biex jaqgħad ma' networks ta' distribuzzjoni ta' 33 kV u 11 kV, kif ukoll titjib fis-sistema ta' kontroll ta' substation biex tippermetti operatu monitoraġġ kontinu kuljum lejl u nar. Saru wkoll xogħlijiet biex jappoġġjaw l-iżvilupp bi pjanar bir-reqqa u miżuri ta' sigurtà biex jiġi żgurat impatt ambjentali minimu fuq iż-żona ta' madwar. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Ena Malta Ryan Fava qal li l-estensjoni taċ-Ċentru tad-Distribuzzjoni ta' St. Andrews se jkollha rwol ewlieni biex tappoġġja l-ħtiġijiet dejjem jikbru tal-enerġija f'Malta filwaqt li jżomm standards għoljin ta' sigurtà, effiċjenza operattiva u responsabilità ambjentali. Il-faċilità meta bil-xogħol kollu li sar min-naħa tal-Ena Malta qed tagħmel iktar is-sistema tad-distribuzzjoni iktar reżiljenti u qed taħseb ukoll għal dak li jkun qiegħed isir ġewwa l-pajjiż, ġifieri fl-inħawi li għandna tal-madwar ta' Paċi u St. Andrews, dan iċ-ċentru jkun kapaċi jkun jista' jforni iktar u jissupplixxi d-distribuzzjoni tal-elettriku b'mod aħjar. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli qalet li l-investiment kontinu fl-infrastruttura tal-enerġija ta' Malta huwa importanti biex il-pajjiż ikun ippreparat għal-futur. Fil-fatt bħalissa parti x-xogħol li għaddej fuq tliet ċentri ta' distribuzzjoni ġodda, ġifieri għandek dak fis-Siġġiewi, għandek dak fin-Naxxar u anke ċentru ta' distribuzzjoni tal-Imsida li hemmhekk biddilna l-apparat kollu. Għaddej ukoll xogħol ta' upgrade fuq ċentri ta' distribuzzjoni oħra. Wieħed minnhom huwa ċentru ta' distribuzzjoni hawnhekk ta' St. Andrews fejn investejna b'tali mod li qegħdin insaħħu dan iċ-ċentru ta' distribuzzjoni u nżidu l-kapaċità tiegħu b'aktar minn 33%. Is-Sindku ta' Pembroke Kejlen Zamit laqat l-issija ta' xogħlijiet filwaqt li enfasizza l-importanza ta' infrastruttura tal-enerġija affidabbli għat-tisħiħ kontinu tal-lokalità.